Id-Deputat Prim-Ministru Lewis Grech qal li qatt ma kien hemm skrutinju fuq il-Gvern daqs kemm hemm illum fil-Parlament żitt li permess din il-liġi ta' standards fil-ħajja pubblika issi se tkompli tiżdied it-trasparenza fosthom bit-twaqqif ta' kumitat u kummissarju li jinvestiga. Is-setat ta' dan il-kumitat ser ikunu li jirrisolvelja u jifli l-ħidma tal-kummissarju, jeżamina kull rapport jirċivi mill-kummissarju, jiddeċiedi jekk jaddottax il-konklużjonijiet u kull rikomendazzjoni fir-rapport tal-kummissarju, jitlob investigazzjonijiet addizzjonali, jitlob spiegazzjoni addizzjonali tal-rapport, jagħti raġunijiet jekk u meta jixħat ir-rapport tal-kummissarju. Id-Deputat Prim-Ministru stqallef każ li jkun hemm ksur tal-kodiċi ta' etika l-Kumitat jista' jċanfar il-persuna investigata u jirrikkomanda li l-każ ikun rappurtat lill-Kummissarju tal-Pulizija. F'każ li dan ikun minn membru tal-Kamra tad-Deputati, il-Kamra għandha tordna li jkun hemm rimedju tal-ksur u jkun hemm appoloġija personali. Meta introduċa t-tieni qari tal-abbozza liġi dwar l-istandards fil-ħajja pubblika, Lewis Grech qal il-Gvern Nazzjonalista kellu defiċit kbir fit-trasparenza u kontabilità ta' standards. B'dan l-att il-Gvern qed jiżla żerriegħa ta' politika b'differenza. Dan huwa pass fundamentali li jagħti messaġġ saħħtu fil-proċess demokratiku ta' pajjiżna biex neżiżu standards għoljin sabiex verament nirrispettaw b'mod konkret l-elettorat li tagħna l-fiduċja. Għalhekk jinnawgura dibattitu sod biex nagħtu lill-ċittadini leġiżlazzjoni li tiżgura qabża fil-kwalità fil-politika Maltija fis-snin li ġejjin. Lewis Grech sostna bl-aktar moċċar li l-Kummissarju għandu jissalvagwardja l-etika u ma jidħolx fil-mertu ta' deċiżjonijiet politiċi permezz dan l-abbozz qed titnaqqas l-ambigwità. Il-pina fl-abbozz kurrenti hija waħda ta' natura kriminali. Qed nissuġġerixxu imma flok din għandha tkun penali amministrativa enforzabbli bħala dejn ċivili favur il-Kummissarju. Id-Deputat Prim-Ministru qal li standards professjonali u etiċi għolja huma rekwiżiti importanti biex jissaħħu l-fiduċja fl-integrità u mġieba xieqa li l-pubbliku qed jistenna mill-membri li jeleġġa fil-Parlament. Id-Deputat Prim-Ministru sostna li rispett il-fiduċja u l-kredibilità huma xi ħaġa li jridu jaħdmu għalihom għax dawn ma jinxtrawx.